trasmissjoni f'Xandira Diretta, grazzi ħafna li qegħdin magħna l-kumplament tal-lejl tajjeb u allura issa wasal il-ħin li wkoll illaqgħukom ma' żewġ ħbieb tagħna, żewġ personalitajiet ikona għal mużika Maltija. Huwa privileġġ u onur għalija illi llejla sejjer nippreżenta wkoll lilkom it-telespettaturi lil Joel Carmen, magħruf aktar bħala Greenfield, b'esperjenza kbira enormi fil-qasam tal-mużika. U llum ħanisimgħu daqsxejn mużika b'differenza, Joe. Iva, fil-fatt aħna din hija maratona li nistgħu ngħidu aħna dejjem inkunu fl-aħħar satej tagħha u fil-fatt kulħadd jistenna dawk id-diski ferriħin minn tagħna. Ħanagħmlu ħafna minnhom imma llum iddeċidejna li nibdew b'xi ħaġa differenti. Din hija kanzunetta li se tkanta Carmen li titkellem hija silta minn rock opera li kont ktibt fis-snin 80. U din hija il-Madalena illi meta qudiema ssib il-Kristu illi ma jiġġudikajiex u jgħidilhom li xjuħ kollha minn qiegħed blaħtija jitfara l-ewwel ġebla u ħadd ma jitfax jgħid kulħadd tlaqlem. Itqum u tagħmillu elogju, tkellmu u tirringrazzjah speċi tal-li ma kkundannajiex. U din hija l-kanzunetti. Bla dubju ta' xejn kull kanzunetta illi ħarġu mill-qlubija tal-Greenfields minn Joe u Carmen dejjem kellhom messaġġ mod umoristiku, oħrajn sentimentali u emozjonali u llum l-istess. Ħanisimgħu xi ħaġa b'differenza. Sinjuri, għalikom The Greenfields. Stenna, ħawwaqfek, Marika. Xatli